Issa kellna konferma mit ċentru Nazzjonali Laburista stess. Fl-ħar disa snin, il-Gvern ta' Labour falla bil-kbir f'dak li jandux jaqsam settur ambientali. Roberta Bela fetaħ il-kampanja elettorali tiegħu bwedit fuq l-ambjent wedit riċiklati minn manifesti elettorali tal-Labour tal-2013 u tal 2011 Fil-jiem illi għaddew, Net News żar ġnien kottoner fil-lokalità ta' Bormla nawgurat minn Gvern Nazzjonalista iżda li sfortunatament f'disa snin ta' tmexxija Laburista tħalla fistat dilapitat. Met news ta' sal il-kandidat tal laber u sindku ta' Bormla Alessin Zera kif abela jista' jitwemmen f'dan is settur meta diversi ġonna fostom dan il-ġnien tħallew fistat tal-orrure bżera faċifel li surreali tajt li t-telqa tal-ħar tisa snin i tort tal-partijt nazjonalista. Kif jistow il-wedit ambientali ta' Dr. Robert Abela jitwemnu meta fostoħrajn kħisem point ġnim f la ġnim kottoner tħalla ħallejtu uħ f-istat dil-abitat. Graċħafna. Ġnien kottoner, ġnien kottoner, jivad iġa Min qabel ma kan ma nistenne u l elettorali tal elezzjoni li ġeja sabiex naħadmu fuq dak li Partit nazjonalista li gvern nazjonalista ħalla mitlu għal diversi Ja, li kem kontem jumejnilu, għadu fistad pedat, lapidat, ma nafx kif hekk, għal-familji u l-edna. Sfortu għara disa snin. li tel u f'dak l-istat. Għivern bħala snin ta' bormla, xej, possibli. Nista nassigurak li sibna gvern laborista li tana widen għal-karbiet li kienu għet jamlu n-nis. huwa il-widen il-li ta' għvern laburista għal-karbiet tan n spazi mitluqa tifrik, zdingar, d dawl u konkret mikxuf u periklu gbir għal Izz-dam Iżda mistoqsija direttament uħt li diabela għal darba darbtejn saħet illi xoliet fuq il-ġnien imbdow. Għanna l-pjanti, għanna l-pjanti l-esti. Matana kollu, l-unika pjanti konkreti li persuna tista tara brabta maġnin kottoner u malħaxix xazin u l-ħurrie. Għandhom disa snin uħra jistennu biex jarawon taħjar, In-nies, meta uffaċċati, il-realtà ikompliet mal-imġiba u narrattiva sinonima mal sinonim lejber f'dan is settur Silenzju li tarrax u domandi, mux imwieġba.